Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello tfal! Qed tarahom dawn ta' warajja? Għandha ħafna boros differenti. Tafu għal xiex? Għax biex inżommu d-dinja nadifa, l-iskart irridu nisseparawh. Bekk għandna boros differenti għall affarijiet differenti. Ħanispjegalkom. Mela, din hija l-borża tal-ikel organiku. Organiku jiġifieri li kull tip ta' ikel li huwa biodegradabbli. X'kelma twila. Bio-de-gra-dab-bli. Din tfisser li jkollok oġġett bħall-ikel li jista' jitkisser bil-mikrobi u jnaqqas il-polluzzjoni. Kemm sabiħa xjenza hux. Allura, f'din il-borża nitfgħu l-ikel li jifdal, ix-xorb tal-banana, fdal tal-ħobż, jew xi biċċa tuffieħa. In-natura tieħu dan l-ikel u terġa' tagħmlu ħamrija tajba. Din hija l-borża tar-riċiklaġġ. Hawnhekk nitfgħu il-karti, il-kaxxi tal-kartun u l-fliexken tal-plastik ukoll, notfa. Dan ma jmurux jinħarqu, imma jittieħdu f'fabbrika biex jerġgħu jsiru affarijiet ġodda. U din hija l-borża s-sewda. Hawnhekk nitfgħu dak l-iskart imħallat li ma nistgħux nerġgħu nużaw u li mhux ikel ukoll. Imma ma nistgħux noħorġuhom kollha f'daqqa wara l-bieb. Kull borża għandha l-ġurnata tagħha u importanti li nimxu mal-iskeda. Inkella inżidu ż-żibel fit-toroq mhux hekk. Zizi qamet kmieni u lesta biex tmur l-iskola. Imma qabel toħroġ mill-bieb dejjem tiċċekkja l-kalendarju li hemm mal-friġġ. X'ġurnata hi llum? Kuljum tinġabar xi waħda mill-boros minn barra l-ħadd. Nhar ta' Ħadd huwa jum ta' mistrieħ għal kulħadd, anke għal dawk li jiġbru l-iskart. Nhar ta' Ħadd ma noħorġu xejn. Illum huwa Tlieta. B'hekk Zizi toħroġ il-borża s-sewda qabel taqbad it-triq għall-iskola. Meta jkollok bżonn tarmi qis li qatt ma tarmi fl-art. Kollox fil-borża it-tajba issepara sew l-iskart. Plastik u metal, karti u anke ħġieġ. Kollox fejn suppost ħalli ma jkollniex ħmieġ. Erġa' uża u taħlix u skart barra la tarmix. U l-kbar nurruhom kif wieħed għandu jżomm nadif. Jekk xi ħaġa tkun inkisret aħseb sew u tarmix. Ejna naqsu l-iskartijiet ara jekk issewwix. Tixrix mingħajr bżonn iżda l-affarijiet. Naħdmu l-kol id fit ma nħassu skart jiżdied. Erġa' uża u taħlix u skart barra la tarmix. U l-kbar nurruhom kif wieħed għandu jżomm nadif. Wieħed għandu jżomm nadif. Wieħed għandu jżomm nadif. Illum ser nagħmlu attività ħelwa u artistika flimkien u ser inkunu qegħdin nirriċiklaw. Għal dan il-kraft għandkom bżonn fliexkun tal-plastik kbir vojt, żeba tal-kulur li tridu intom, markers tal-kuluri tal-għażla tagħkom u mqass. Għal dan il-kraft hemm bżonn ukoll l-attenzjoni ta' xi ħadd adult. Tibdew billi tagħmlu toqba bl-imqas f'nofs il-fliexkun, dejjem bl-għajnuna ta' xi ħadd adult. Imbagħad komplu billi taqtow mad-dawra kollha tal-fliexkun.
Bekk, issa tistgħu taqbdu in-naħa t'isfel tal-fliexkun u ser nisbgħuha biż-żeba tal-kulur tal-għażla tagħkom. La darba din tkun nixfet, tistgħu tpenġu n-naħa ta' barra kif tridu intom. Bekk, fl-aħħar ikolkom kontenitur għall-labsijiet, bnietzel jew anke pinen għal fuq il-mejda tagħkom. Tiftakar l-iskeda kollha tal-iskart? Hawnhekk għandi kopja tal-iskeda. Jien se ngħid ġurnata tal-ġimgħa u intom tridu tajtu liema bolza ridu noħorġu. Lesti? Preparaw leħinkom, ħalli nisma'. Ara ġej. L-ewwel data, il-ħamis. Ir-riċiklaġġ proset ekku, il-bolża l-griża. U fiha x'suppost ikun hemm? Fl-ixken tal-ilma vojta u kaxxi ta' ċereali. Li jmiss, it-tlieta. Is-sewda, bravi. It-tlieta noħorġu s-sewda. Ġo fiha jkollna l-iskart imħallat li ma nistgħux nirriċiklawh jew li mhux organiku. It-tnejn, l-erba' u l-ġimgħa. Organiku, il-bolża l-bajda. Jew ħadra. Kull wieħed minn dawn il-ġranet fih fdarijiet tal-ikel bħal xor tal-patata. Din noħorġu għall-aktar spiss biex l-ikel ma jintix ġewwa d-dar. Meta nisseparaw l-iskart u noħorġuh fil-ġranet it-tajba, inkunu qed nagħmlu l-aqwa xogħol għan-natura tagħna. Imma tafu xi ħaġa? Hemm affarijiet li lanqas biss għandna bżonn narmuhom fir-riċiklaġġ, nistgħu nerġgħu nużawhom aħna stess. Ċaw ċaw! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax sama aħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mal-lum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqgħu għandna imma llum ser ngħidu